Mill-ewwel ta' Novembru l-parkeġġ tal-isptar Mater Dei se jkun bxejn għal pazjenti outpatients li jmorru l-isptar għal visti u kura fl-isptar tal-onkoloġija għal servizzi fid-Dipartiment tal-Outpatients kif ukoll pazjenti li jmorru għal servizzi ta' radjoloġija fil-Medical Imaging Department. Kull xahar madwar 55,000 persuna jagħmlu użu minn dawn is-servizzi fl-isptar u għal daqstant il-Gvern qed jimplementa din l-inizjattiva sabiex dawn il-pazjenti ma jibqgħux iħallsu għal parkeġġ. Ġie spjegat li mill-ewwel ta' Novembru dawn il-pazjenti għandhom jippreżentaw l-appuntament flimkien mal-karta tal-identità u l-biljett tal-parkeġġ fir-reception prinċipali tal-isptar. Dan sabiex il-biljett jiġi validat u ma jsir l-ebda ħlas mal-ħruġ mill-parkeġġ. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela li spjega li dan qiegħed isir għaliex il-Gvern jemmen li l-isptar huwa tan-nies u għalhekk huwa xieraq li din il-miżura tidħol fis-seħħ malajr kemm jista' jkun. Madwar 55,000 persuna fix-xahar jagħmlu użu mis-servizzi ta' outpatients fl-Isptar Mater Dei. Mill-ewwel ta' Novembru dawn il-persuna ħajkunu jibbenefikaw minn tneħħija tal-miżata ta' parkeġġ fil-Malti Story Car Park ta' Mater Dei. Il-Ministru Abela temm jgħid li din hija l-ewwel fażi ta' din l-inizjattiva hekk kif qed tiġi esplorata l-possibilità li din il-miżura tiġi estiża l-qraba li jżuru membri oħra tal-familja tagħhom rikoverati l-isptar.